L-investigaturi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għadhom laqqas biswet u tfittxija fl-uffiċċju ta' Keach Kembri fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Żvela dan is-sit Lavin Malta l-għada li fil-qorti komplew joħorġu aktar dettalji dwar nuqqasijiet kbar li l-investigaturi wettqu f'dan il-każ. Din l-aħħar aħbar tkompli tqajjem dubji dwar l-investigazzjoni. Aktar u aktar meta niftakru li Keach Kembri ġie arrestat u meħlus ftit wara kważi xahar ilu. Nuqqasijiet li saru minkejja li fil-qorti sar magħruf li l-ex Chief of Staff Kastilja għadu taħt investigazzjoni brabta ma' dan l-assassinju u b'attentat li jfixkel il-ġustizzja. Għalkemm l-uffiċċju tiegħu fil-kwartieri Laburista mhux użat wisq u uffiċjalment jintuża fi żmien l-elezzjoni, fil-qorti Melvin Tewma ddikjara li l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ġie ppjanat qabel issejħet l-elezzjoni tal-2017. L-istorja tkompli torbot fuq dettalji oħra li ħarġu fil-qorti fost dawn li l-ewwel tfittxija fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja saret biss fil-5 ta' Deċembru, ġimgħa u nofs wara li ġie arrestat u mingħajr il-preżenza tal-Europol. Keach Kembri iżda kien mitlub jagħti il-passwords tiegħu lill-pulizija iżda hu ma xtaqx itihom għax qal li għandu affarijiet sensittivi. Il-pulizija sallum ma tmandix il-passwords ta' Kembri, l-istess kif għadha mhix fil-pussess tal-mobile li Keach Kembri għallet tilef. U fid-dawl ta' dan kollu li d-difiża ta' Jorgen Fenech immexxija mill-avukati Gianluca Caruana Karen u Marion Camilleri fetħu kawża kostituzzjonali fejn titlob it-tneħħija ta' Keith Arno minn din l-investigazzjoni. Apparti il-mod diskret bħala dilettantest li bih tmexxiet din l-investigazzjoni, Jorgen Fenech qed jakkuża wkoll l-Arno li kien qiegħed iżomm aġġornat lil Keach Kembri dwar dak li kien qiegħed jinstab